Waqt li kienet iwieġeb mistoqsijiet mill-editur Xavier Balzan, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil ammetta li l-Gvern Nazzjonalista kien wettaq nuqqasijiet kbar iżda fl-istess nifs iddefenda l-politika li bija mxew gvernijiet nazzjonalisti fil-passat. Inqasna lil ċertu nies, inkluż lin-nies fin-negozju, bl-effiċjenza fl-amministrazzjoni pubblika. U xi kultant kien hemm każijiet fejn in-nies iva kellhom raġun li damu wisq jistennew għal ċertu affarijiet. Minkejja dawn l-ammissjonijiet huwa staqsa jekk il-Partit Laburista kienx kapaċi jgverna u dan fl-istess nifs li qal li l-Partit Laburista kienet jikkopja lill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista prova ħafna u rnexxielu jilbes il-libsa tal-Partit Nazzjonalista. Waqt l-intervista li kienet organizzata fl-okkażjoni tal-Festa tal-Indipendenza fuq il-Fossos tal-Furjana, Simon Busuttil reġa' kritika l-ftehim li jagħmel il-Gvern maċ-Ċina u fil-waqt li qal li ma kellux informazzjoni biżżejjed, fl-istess nifs qal li dan il-ftehim se jġib il-provvista tal-enerġija tiddependi mill-barrani. Meta mistoqsi kif seta' jikkritika dan il-ftehim meta taħt Gvern Nazzjonalista ġew privatizzati azzjendi kbar bħal Midmet, is-Simalta, il-Malta International Airport, il-GO, it-Tarzna, Simon Busuttil qal li fil-każ ta' dawn l-istorja kienet waħda differenti. Dwar il-kontijiet eżaġerati tad-dawl u l-ilma, Simon Busuttil ammetta li dawn taw daqqa lill-Partit Nazzjonalista fil-voti, iżda fl-istess nifs qal li l-poplu għandu jkun rikonoxxenti li l-Gvern baqa' jżomm milli jollihom iktar. Għalkemm aħna tlifna magħkom għaliex żiddilkom il-kontijiet u weġġajnikom b'dan il-mod, fil-verità suppost setgħu anki telgħu ħafna u ħafna aktar u aħna żammejniehom milli jitilgħu aktar. Simon Busuttil ammetta wkoll il-Partit Nazzjonalista ma kienx ara fil-kapaċitajiet tal-bidliet li saru fil-Partit Laburista u fil-kapaċitajiet ta' Joseph Muscat li rnexxielu jikkonvinċi u jirbaħ il-fiduċja tal-poplu. Mingħajr ma semma l-iskandli, id-disgwit intern u l-poter tal-klikka, Simon Busuttil qal ir-raġunijiet tat-telfa kbira tal-Partit Nazzjonalista kienu minħabba każi personali u minħabba li l-PN kien ilu 25 sena fil-poter. Fit-tweġibiet tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni attakka għal darbora lill-Kummissarju tal-Pulizija u qal li dan kien maħtur politikament u qal li fl-istess se jiġri fil-ħatra tal-kap tal-Armata kif skontu ġara fil-promozzjonijiet li nataw dal-aħħar fil-Forzi Armati. Fl-istess nifs ammetta li taħt Gvern Nazzjonalista kienu jsiru ħatriet li ma jirrispekjawx il-meritokrazija u skontu l-affarijiet setgħu saru aħjar. Dwar il-finanzjament tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista ġie f'sitwazzjoni finanzjarja mwera għax meta kienu fil-Gvern ma tħanżrux. Anki meta tħares lejn l-isfida finanzjarja li għandu l-partit, li qatt għandu l-partit. Hija sfida kbira, però turik ukoll Xavier illi l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ma tħanżirx. Qal li sal-aħħar tax-xahar il-finanzi tal-partit se jkunu tali li bidħul ħalsu l-ispejjeż li jkollhom inkluż il-pagi tal-impjegati li ilhom ix-xhur ma jieħdu l-paga tagħhom. Fl-istess waqt qal li l-ispejjeż taċ-ċelebrazzjonijiet tal-indipendenza fuq il-Fossos se jitħallsu immedjatament kif jispiċċaw il-festi mill-flus li jinġabru waqt l-istess ċelebrazzjonijiet.